Gesù, Maranatha, speranza di pace per noi. Vieni Gesù, Maranatha, rivelaci il volto di Dio. Inselmilkom, wasalna fl-aħħar ħadd tal-Avvent. U dan il-ħadd l-aħħar ħadd tal-Avvent ir-raba' ħadd qiegħed iħabbrilna veritajiet dwarna bħala Knisja. Aħna l-familja ta' Alla. Mhux biss familja, imma bħala Knisja aħna is-saltna ta' Alla. Saltna, familja, li jibqgħu sħaħ għal dejjem qudiemu. Aħna id-dar ta' Alla, aħna nappartienu għal Alla. Dan nistgħu narawh fit-tieni ktieb ta' Samuel, kapitlu 7, vers 16. Ekku Alla min nisel tal-bnedmin wellet lill-ibnu li waqqaf Knisja, waqqaf poplu li jitwassal għall-ubbidjenza tal-fidi u li jagħti glorja lill-Alla. Jagħti glorja lill-Alla dan il-poplu li hu waħdu għaref permezz ta' Ġesu Kristu. Hekk kif qiegħed itenni San Pawl fil-fatt fl-Ittra r-Rumani kapitlu 16 versi minn 25 sa 27. Din hi l-predikazzjoni ta' Ġesu Kristu li ngħata għalija kollu kemm hu wkoll il-Patriarka San Dominku. Aħna qed ningħataw tassew għal din il-predikazzjoni. Aħna indunajna li aħna l-familja ta' Alla, li aħna s-saltna tiegħu, li aħna l-Knisja ta' Ġesu. Meta nindunaw li aħna Knisja, li aħna l-familja tiegħu, ma jistax ikun li nżommu din il-kelma ġewwa fina imma rridu nittrażmettuha. Biex dan iseħħ, għandna bżonn li l-Ispirtu Santu jkun fuqna bħalma kien fuq Marija. Attwali u bżonjus il-kliem tal-Anġlu lil Marija. Imma attwali u bżonjus għax għandna bżonn l-Ispirtu Santu kuljum. L-Ispirtu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għu li tixħet id-del tagħha fuqek. Dawn hu l-Ispirtu li rċivejna fil-magħmudija u l-konfirmazzjoni tagħna. Għalhekk mulej, f'dan l-aħħar ħadd tal-Avvent nitolbuk sabiex inti twettaqna bl-Ispirtu għaddejs tiegħek. Waqt li mas-Salm 88 inkomplu ntennulek. Min nisel għal nisel b'fom minn xandar il-fedeltà tiegħek. Vieni Gesù,